Il-kuntistabli Simon Xkembri għażel li ma jweġibx meta mistoqsi jekk ħafilx lil Liam De Bono li jinsab mixli bl-attentat fuq ħajtu. U għaġi mistoqsi dan mill-avukat tal-akkużat Franco De Bono meta tlieta filgħodu komplit il-kompilazzjoni tax-xhieda fil-konfront ta' Liam De Bono u li fija xxeta t-tieni darba l-kuntistabli Xkembri. Huwa reġa' tela fuq il-pedana tax-xhieda fuq talba tad-diviża wara li l-ġimgħa li għadda Xkembri ressaq rikors fil-qorti biex iwaqqaf intervista li Liam De Bono tal-programm Xarabank quddiem il-Maġistrat Joe Mifsud. Xkembri qal li ġie avviċinat mill-Ispettur Hermin Mula biex imur fuq il-programm Xarabank fuq talba tal-preżentatur Peppe Azzopardi. Qal li għal-bidu ma xtaqx imur iżda ċċetta l-istedina għax is-suġġett kellu jkun laqda fil-familja u kien hemm qbil bejn il-partijiet li ma jsemmix il-każ ġala darba għadu l-qorti. Madankollu l-għada tal-laqgħa li huwa kellu ma' Peppe Azzopardi waslitlu telefonata mingħand l-Ispettur Hermin Mula li jarfu li Xarabank ikkuntattjah biex jgħidlu li l-ġimgħa kienet se tixxandar intervista ma' Liam De Bono. Xkembri qal li din l-aħbar ħadha bi kbira aktar u aktar meta Peppe Azzopardi ma semmilu xejn dwarha fl-laqgħat ta' 3 sigħat li kellu f'daru lejliet. Kien hawn li ddeċida li jirrifjuta l-istedina ta' Xarabank. F'din il-laqgħa Xkembri xedt li Peppe Azzopardi staqsih jekk ħafilx lil Liam De Bono u qallu li jekk irid jista' ma jweġibx. Quddiem il-Maġistrat Joe Mifsud il-kuntistabli Xkembri qal li r-recording tal-programm kellu jkun il-ħadd wara nofsinhar u għamilha ċara li kien sejjer bħala ċittadin. Fil-kontro eżami l-avukat Franco De Bono qal li m'għandux għalfejn ikompli jistaqsi lill-kuntistabli Xkembri ġala darba qal li hu rrifjuta l-istedina meta sar jaf li se tintweraq intervista ma' De Bono fil-programm ta' qabel. 50 minuti li Xkembri għamel jixed l-akkużat beda jħares fis lejn Xkembri u der isegwi b'attenzjoni kull kelma li qal il-kuntistabli.